Li s-sit tal-Bank Pilatus ħareġ minn Whitehall Mansions bl-istess bagalji li daħal bihom u li saħansitra li kellu mal-wasla tiegħu f'pajjiżna jikkonfermah filmat ta' CCTV li qiegħed għand il-Pulizija. Irrapportat dwar dan The Malta Independent f'artiklu illi ikkonferma il-verżjoni ta' sid il-bank li kellu l-bagalji għaliex kien għadu kif wasal minn barra l-pajjiż. Fil-fatt jirriżulta li fil-filmat għand il-Pulizija is-sit tal-Bank Pilatus der ħireġ mis-sala tal-waslit fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. L-istess żewġ bagalji li skont Simon Busuttil u l-midja tiegħu seta' kellhom il-provi li Grant ta' Michel Muscat. The Malta Independent ikkwotat sorsi viċin l-investigazzjoni li qalu li l-uffiċjali tal-Pulizija ikkomunikaw mal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta biex jevalwaw il-filmati fil-mument li s-sit tal-bank wasal Malta nhar il-ħamis. Dan bħala parti mill-inkjesta li talab il-Prim Ministru biex tkun magħrufa l-verità. Kien waqt id-dibattitu fuq xarabank li Simon Busuttil ipprova juża żewġ bagalji biex jagħti l-impressjoni li mill-Bank Pilatus ħarġu xi provi. Dan l-iżvilupp jorbot ma' dak li seħħ nhar it-tlieta meta l-Partit Nazzjonalista ipprova jagħti l-impressjoni li l-mobile shredder fit-triq tal-bank kien hemm biex ineħħi l-provi. Però ma damx ma' riżulta li kien hemm biex jagħti servizz lil kumpanija oħra li mhix Pilatus u li fil-Bank Pilatus hemm il-Pulizija biex żgur ma setax sar dan.